Eżis semmija nilqawkom għal programm ieħor taħt il-qoxra ppreżentat minni Rachel de Gwara u mtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum ħan iddiskutu l-proposta ta' riġenerazzjoni għall-Librerija Pubblika Ċentrali. Fil-programm għandna magħna lil Marka Milleri fisem il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u lil David Felice fisem l-AP Valletta. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Architecture Project Valletta ingħaqdu bilan li jesploraw il-potenzjal għal riġenerazzjoni taż-żona tal-Librerija Pubblika Ċentrali filwaqt li jipproponu wkoll spazji u użi ġodda li jistgħu jiġu introdotti fil-Librerija Pubblika Ċentrali. Mark, David, nilqakom fil-programm. Grazzi lilek, Rachel. Grazzi, Rachel. Mark, tistajk jogħġbok tgħidilna x'kien il-kunċett wara dan il-proġett? Iva, mela, ovvjament, hemm naqas font ukoll waraj li tajjeb nagħmel. L-ewwel ħaġa biex niċċara il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb mhuwiex responsabbli mill-libreriji pubbliċi. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb huwa responsabbli mill-industrija tal-ktieb. Imma l-libreriji pubbliċi huma parti importanti mill-infrastruttura tal-industrija tal-ktieb. Bħal huma l-ħwienet tal-kotba, bħal huma anka ċertu stabbilimenti ta' divertiment fejn nagħmlu l-attivitajiet bħal tnedijiet ta' kotba. L-industrija tal-kotba għandha ħafna spazji li jintużaw mill-pubblikaturi l-awturi tagħha. U ovvjament il-libreriji pubbliċi huma parti essenzjali minn din l-infrastruttura tal-industrija. Sfortunatament, il-libreriji pubbliċi fil-Furjana huma fi stat ta' abbandun, ilhom fi stat ta' abbandun għal diversi snin. U aħna qed nipproponu dan il-proġett biex nirreġenerawhom, nerġgħu nqajmuhom u nagħmluhom bħala post vera attrajenti li jista' jiġbed in-nies. U dak huwa l-interess tagħna. Aħna l-interess tagħna huwa li jkun hemm iktar nies li jużawhom il-libreriji. U ovvjament biex jużawhom il-libreriji n-nies iridu jkunu attrajenti. Ma jistax ikollok bini fi stat ta' abbandun. Dak huwa dik hija l-proposta tagħna li naħseb jien hija pjuttost raġonevoli. David, meta Marka avviċinak b'dan il-proġett, x'kienu ħsibijiet tiegħek u forsi anke ta' AP Valletta? X'metodoloġija użajtu biex wasaltu għal dak li ħanispjegaw li semmija daqt fil-programm? Ma Mark u t-tim tal-Kunsill konna nitkellmu ħafna dal-aħħar li x'naħdmu flimkien fuq proġett li huwa taħt id-direzzjoni tal-Kunsill li huwa l-Mużew tal-Letteratura fil-Belt. U kważi diskussjoni nibet waħedha fis-sens li konna niddiskutu diversi drabi kif anke kif il-ktieb m'għadux forsi daqshekk fiċ-ċentru ta' ħajjitna meta kien. Meta Mark beda ħireġ din l-idea, l-ewwel ħaġa li derinna kien li l-ewwel issue prinċipali hija l-aspett urban tal-proġett. Tal-istadju aħna per se mhux li tkun interessati per se fl-operat tal-librerija u kif di tiffunzjona, derinna li dik hija xi ħaġa li tiġi wara u hemm minnu espert dan is-settur. L-interess tagħna kien differenti fis-sens illi kif ukoll semma Mark illi din hija l-librerija qiegħda ferja illi hija dominata mill-karozzi u illi hija fiha per se ma tistidnekx illi tuta dik l-erja. U dik kienet xi ħaġa li aħna xtaqna nibdu kompletament. Il-bażi ta' xogħol minn dejjem huwa r-riċerka. Aħna ħobbu ngħidu illi kull proġett ta' dan it-tip li tagħmel irid ikun abbażi ta' dak li inti tirriċerka u tistudja fuq il-post. U żgur li f'dan il-proġett partikolari hemm ħafna x'wieħed jara u jifhem qabel ma jibda jipproponi soluzzjoni tal-problemi. Tidentifika f'mod ċar il-problema li tittipa solvi.
Mark, David semma proġett ieħor li huwa interessanti ħafna u forsi qabel ma David jispjegalna x'qed jipproponu, tgħidilna naqaf fuq il-proġett li semma il-Palazz tal-Kodba x'inhu dan semmija li qatt ma semgħu bih. Ekku, aħna għalhekk qed naħdmu mal-AP għaliex diġà għandna proġett magħhom, sejrin tajjeb ħafna magħhom, il-proġett miexi tajjeb, prattikament aħna bħala Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb konna akkwistajna binja tal-gvern li kienet abbandonata l-belt, dal-palazz kien qed jaqa' u kellu s-saqafet jaqa' u kellu prattikament il-ħitan qed jaqgħu miegħu ġifieri u ħadni aħna u bdejna nirranġawh. Sejrin tajjeb ħafna ġifieri il-proċess ta' restawr sejjer f'livell avvanzat ħafna u lan huwa illi minn dan il-bini nagħmlu ċentru għall-industrija tal-Kodba u fih ħajkun hemm ekku kif qed tgħidu intom ħajkun hemm mużew tal-Kodba, ħajkun hemm ħanut tal-Kodba, kafeterja u bekk ħajkun qed iservi biex in-nies jiltaqgħu f'dal post u jieħdu gost, jissoċjalizzaw u jistgħu kemm jixxu l-Kodba u kemm jesperjenzaw l-istorja tal-letteratura u tal-ktieb Malti. Importanti binja bħal di u anka hija l-istess raġuni għala qegħdin nirrestawraw, qegħdin nipproponu biex nirrestawraw il-libreriji pubbliċi. U għaliex aħna għalkemm nemmnu ovvjament illi il-beħ tal-Kodba online huwa importanti ħafna. U aħna fil-fatt qed nagħmlu ħafna miżuri biex ngħinu l-pubblikaturi imorru online u jkollhom preżenza qawwija online. Aħna nemmnu illi fl-industrija tal-Kodba il-bricks and mortar xorta għadu importanti ħafna. Għaliex l-industrija tal-Kodba hija industrija kulturali. Issa l-industriji kulturali kollha kemm huma sewwa, speċjalment l-industrija tal-Kodba, jibbażaw ħafna mill-kummerċ tagħhom fuq l-avvenimenti. Fil-fatt aħna għalhekk morna ħażin f'daw iż-żminijiet għaliex taħt il-pandemija ma nistgħux nagħmlu avvenimenti, issa qed niftħu bil-mod, imma xorta għadha ftit ta' sfida. Jiġifieri prattikament jekk eżempju ħatoħroġ ktieb, l-aqwa mod kif tippromovi it-tnedija tal-ktieb tiegħek huwa billi tnedih fiżikament, ġo stabiliment. U n-nies jiġu għal-ktieb, imma n-nies jiġu wkoll biex jissoċjalizzaw, biex jieħdu xi ħaġa, biex jieklu xi ħaġa, jixorbu xi ħaġa. Jiġifieri dan l-element fl-industrija tal-Kodba għadu essenzjali. U aħna qegħdin naħdmu biex nisfruttaw dak l-element minn diversi aspetti. Grazzi Mark, morru lura l-proposta ta' riġenerazzjoni għall-Librerija Pubblika Ċentrali. David, tispjegalna ftit qed tipproponu wara r-riċerka u l-analiżi li l-AP Valletta għamiltu? Mela taħdem fuq proġett ta' dan it-tip, ħafna drabi tkun qed tfittex dik xi ħaġa illi tista' tittraġġiluha f'idea ċentrali b'saħħitha. U f'dan il-każ li kien ġara kien illi waqt li konna fuq il-proġett u tagħmlu riċerka u niddiskutu dak li konna qed naraw. Kont ftakart f'xi snin ilu kont rajt il-biografija ta' Cicerone li kienet ta' Robert Harris. U fakritni ħafna illi ħafna drabi fil-biografija jissemma kif Cicerone kien ħobb jaqra ħafna fil-ġnien tiegħu. U fil-fatt sibna
quote minn wieħed mill-notamenti tal-ħajja ta' Xerun li għad-dokumentata tajjeb ħafna. Illi kienet tajt illi Xerun qal illi jekk għandek ġnien fil-librerija mela m'għandek bżonn xejn aktar fil-ħajja. U kien laqatni l-mod kif qiegħda, fis-sens li l-ġnien fil-librerija mhux il-librerija bil-ġnien. U dik kienet naħseb il-bażi ta' dak li xtaqna nagħmlu bdejna ngħidu bdejna naħsbu f'mod illi bdejna ngħidu illi hemm bżonn illi dik iż-żona tiġi reinterpretata f'ċertu mod illi l-librerija titqiegħed żona li hija landscaped illi tingħata lura lill-komunità u rajna wkoll l-opportunità li wieħed jista' minħabba l-pożizzjoni tagħha fejn qiegħda. Mhux wisq il-bot iktar il-barra mill-belt hemm il-proġett tal-Majkas tal-Mużew tal-Arti Kontemporanja u ovvjament mill-banda l-oħra il-librerija hija fis-support tal-belt. Allora rajna ftit l-opportunità li anki bħala esperjenza li taqqat iseket ħejt linja fejn taqqat il-kuntest kemm tal-Mużew tal-Arti Kontemporanja li tisir lejn il-librerija ċentrali u mbagħad li leħaq lejn l-entrata lill-Belt Valletta. U għadna jekk da jsir f'kuntest ta' landscaping prominenti, mela l-esperjenza tan-nies titjieb u therefore anki l-esperjenza din tista' tgħin l-esperjenza tal-ktieb innifsu. David, tispjegalna il-mod kif irriċerkajtu l-madwar kien hemm xi landmarks storiċi forsi li ddeterminaw l-analiżi finali tagħkom? Il-landmark storiċi huma dominanti fis-sens li forsi wieħed ma tantx jarafha illum il-ġurnata, imma hija l-lokazzjoni tal-librerija hija mqiegħda fiħdan waħda mill-iktar partijiet interessanti tas-sistema ta' fortifikazzjonijiet. U din again hija xi ħaġa li biżmien nodwa for granted tintilef u l-mod kif nużaw il-post tintilef kompletament dak is-sens ta' identità storika tal-post. Fil-fatt parti importanti li mbagħad ħarġet minn din ir-riċerka hi napprezzaw li n-nies jużaw karozza, però jista' jsir titjib ta' minn fejn tal-aċċess veikolari u ta' kif tintuża iż-żona għall-parkeġġ. Jiġifieri l-aspett storiku huwa dominanti f'dan il-każ. Anki l-fatt li l-bini tal-librerija huwa bini li kien sar iktar minn 100 sen ilu kien jintuża bħala barracks tal-Ingliżi. Da kollu jgħin biex jiżviluppa l-esperjenza tal-post, però jrid ikun espost ċertu mod illi n-nies jistgħu jikkomunikaw miegħu. Ir-rispons tan-nies u l-kmamar tal-aħbarijiet kien tajjeb ħafna, iżda nitkellmu fuq dan iktar il-qudiem. Mark, il-proġett ambizzjuż ħafna, x'miżuri qed tara li jittieħdu biex il-proġett ma jaqax f'udnej torox? Ara, proġetti bħal daw ġeneralment imorru l-qoddim, jew għax ikun hemm interess kummerċjali u jkun hemm xi kontrattur qed iħallas xi partit u jkun irid imexxi l-affarijiet malajr. Jew inkella jkun hemm komunità kbira tan-nies illi qiegħda titolbu u l-partiti politiċi bekk jaraw dik bħala inċentiv biex iġibu l-voti, iġibu l-appoġġ tan-nies. Mbagħad għandek l-aspett li ieħor insomma tat-teknokrazija fil-gvern li għandek nies bħali fil-gvern illi daw ġenwinament iridu jagħmlu l-proġetti, iridu jagħmlu l-affarijiet u jippruvaw imexxu. Issa aħna għandna qegħdin fit-tieni u t-tielet speċi jisu kategorija, għax l-ewwel kategorija da mhuwiex proġett kummerċjali, għalkemm aħna naqblu li jkun hemm ħwienet meta l-proġett isir, eżempju jkollok restorant, jkollok bar, jkollok ħanut tal-kodba, jkollok ħanut li jbieħ affarijiet prodotti kulturali. Però jrid ikun hemm ħwienet meta l-proġett isir, eżempju jkollok restorant, jkollok bar, jkollok ħanut tal-kodba, jkollok ħanut li jbieħ affarijiet prodotti kulturali. Però jrid ikun hemm ħwienet meta l-proġett isir, eżempju jkollok restorant, jkollok ħanut tal-kodba, jkollok ħanut li jbieħ affarijiet prodotti kulturali.
Bħal kodba u CDs, eżempju, għala le, jew LPs, għax illum l-LPs, qed jerġgħu jiġu voga l-LPs. Ġifieri aħna qegħdin fil-kategorija fejn għandna komunità tal-kittieba l-pubblikaturi li daw iridu l-proġett jaqblu miegħu u jixtiequ jarawh isir. Mbagħad għandek nies fil-gvern illi joġobhom ukoll nies ġifieri teknokrats li joġobhom il-proġett. Issa l-gvern biex ikun inċentivat illum il-ġurnata naqa iktar diffiċli għax illum ir-realtà li il-Partit Laburista li qed fil-gvern għandu maġġoranza kbira ħafna. U li jiġri u li qed jiġri sfortunatament f'daw iż-żminijiet. Peress li l-Partit Laburista għandu maġġoranza kbira, ma tantx jagħti każda x'jgħidu ċertu gruppi iktar modi fl-affarijiet tiegħu u fuq il-projoritajiet tiegħu u ma tantx għandu inċentivi biex jagħmel affarijiet oħra għax kif qed ngħidu għandu maġġoranza kbira l-elezzjoni jisu ħajrbaħ żgur. Allura inti jisek taqa' fir-riskju ta' complacency meta għandek dik is-sitwazzjoni u tista' taqa' anke fir-riskju ta' ċertu eżempju arroganza wkoll, imma ħalli ma nitlux fiha dik. Iġifieri għandna ħafna affarijiet kontrina. Sewwa għaliex il-gvern qisu ma tantx għandu inċentivi biex jagħmel affarijiet bħal daw għax l-elezzjoni ħajrbaħa xorta. Jiddependi ġifieri minn rieda tajba. Ġifieri issa naraw rieda tajba nemmen illi hemm nies li għandhom fil-gvern rieda tajba, hemm nies illi forsi ma tantx, imma sfortunatament ħajkollna niddependu minn dil ħaġa. Kieku il-Partit Laburista qiegħed jiġġieled għall-voti, kieku tkun iktar faċli għalina. Għaliex din hija xi ħaġa li ovvjament il-komunità tagħna taqbel ħafna magħha, anke l-pubbliku ġenerali jaqbel ħafna magħha, il-proġett intoġob, intlaqa tajjeb. Il-Partit Nazzjonalista qabel miegħu wkoll mal-ewwel, imma mill-ġdid il-Partit Nazzjonalista qiegħed jiġġieled għall-voti. Il-Partit Laburista mhux jgħid fl-istess sitwazzjoni. Iġifieri issa naraw. Nispera li jkun hemm biżżejjed rieda tajba illi il-proġett isir. U jekk isir ukoll il-proġett importanti li jsir fuq il-linji li qegħdin nipproponu aħna. U mhux isir xi hotel jew xi ħaġa bħal dik kif ridu jagħmlu 7 snin ilu. Mark, semmejtu 4 pilastri importanti li dan il-proġett iserraħ fuqhom meta nedejtu l-informazzjoni. Hemm it-titjib tal-viżabilità u l-aċċessibilità, hemm it-tisħib u żieda ta' spazji ta' ġewwa kif ukoll ta' barra, li jiġu provduti serje ta' spazji flessibbli sabiex ikunu diversifikati l-attivitajiet u ħinijiet tal-ftuħ estiżi li jżommu l-librerija ħajja u miftuħa sa tard bil-lejl. Issa jiena l-iktar waħda li nħoss li jgħidu fresh of breath air li insistejtu fuq l-ispazju pubbliku. Kif tħarsu li dan l-ispazju jibqa' vera pubbliku? U qed nistaqsi għax eżempju l-muża hemm l-ispazju pubbliku tal-bitħa li fil-ħinijiet tal-ftuħ wieħed jista' jgawdi. Iżda ħafna drabi sib li mwejjed tar-restorant li jkunu qed jokkupaw dan l-ispazju. Kif tħarsu li l-ispazju jibqa' b'mod liberu għan-nies li jridu jgawdu minnu? Ekku, aħna nemmnu bisħieħ li dik iż-żona għandha tibqa' spazju pubbliku. Jiena naqbel li jsir kummerċ u negozju, mela ma naqbilx. Importanti fil-pajjiż li jkollna ħafna kummerċ u negozju għalli mmexxu l-ekonomija jkollna xogħol. Imma fl-istess ħin għandna problema u Malta
ta' nuqqas ta' spazji pubbliċi. Ġifieri il-bilanċ tlifnieh aħna bejn l-użu kummerċjali tal-art pubblika u l-użu pubbliku tal-art pubblika, ġifieri l-art tal-gvern, il-bilanċ tlifnieh kompletament. Mhix xi ħaġa li ġiet taħt dan il-gvern, din ilha għaddejja 30 sena dil ħaġa. U issa ilħaqna punt fil-pajjiż fejn ma tantx għandek fejn tista' toħroġ u tgawdi l-arja, tgawdi lin-nies, tgawdi lill-ħbieb fi spazji miftuħin u pubbliċi għal-kwiet mingħajr ħafna problemi. L-ispazji pubbliċi qegħdin dejjem isiru iktar rari. Issa l-ispazji pubbliċi huma importanti għas-soċjetà għal ħafna raġunijiet, għas-saħħa, s-saħħa mentali. Da inti ma jistax ikollok pajjiż toroq u restaurants biss, għax qisu daw l-aħħar snin qisu ħlif hotel, toroq. Hekk qisu l-pajjiż qed niżviluppawh. Issa l-Muża eżempju, proġett sabiħ u proġett tajjeb, hemm ukoll il-Majkas. Imma anke il-Majkas eżempju, użaw spazju sostanzjali minnu biex jużawh bħala car park. Issa dak ukoll ħafna ħela ta' spazju. Aħna għandna proġett fejn ħankunu qegħdin nużaw spazju pubbliku, nikkonservawh u niftħuh għal ħafna iktar nies u ħajkun aċċessibbli għal ħafna iktar nies. U dan huwa bżonn bħalissa fil-pajjiż. Fl-istess ħin għandna l-librerija pubblika li qiegħda hemmhekk li ħadkun kif qed jgħid David ġo spazju pubbliku forma ta' ġnien. U b'hekk ħajkollna bil-proposta tagħna xi ħaġa vera ta' valur kemm għall-pubbliku, kemm għas-soċjetà u kemm għall-pajjiż in ġenerali. U daw it-tip ta' proġetti neqsin minnhom u għandna bżonn ħafna iktar minnhom. Ma jistax ikun illi kull proġett kbir illi jsir huwa hotel, jien mhux qed ngħid li l-hotels huma ħżiena. Jien ġieli kont naħdem ġo hotels meta kont żgħir u kont għadni student u mnella għandna l-hotels Malta, imma tlifna il-bilanċ kompletament. U ma jistax nibqgħu għaddejjin b'dir-rata għax inkella ħanitilfu kollox. Issa għandna l-librerija pubblika xi ħaġa ta' valur għaliex il-librerija pubblika toffri servizz lil pubbliku, toffri servizz importanti u nixtiequ naraw illi mhux talli tkompli toffrih dak is-servizz, talli tkun iktar aċċessibbli, talli toffri wkoll spazju pubbliku, talli toffri post fejn nies jistgħu jissoċjalizzaw, joħorġu l-familji, tista' iġġib it-tfal tiegħek u tagħmel ġurnata mal-familja. U dawn huma affarijiet illi għandna bżonnhom f'Malta. Anzi, jien ngħid illi id-disprati għalihom mhux għandna bżonnhom bħalissa. David, Mark, ir-rispons tan-nies mill-istajt nosserva kien tajjeb ħafna min għax jgħid li jiġi li sab diffiċli biex jifhem fejn hi l-librerija, min qal lil madwaru mifquh bil-karozzi. X'rispost kellkom wara li nedejtu din il-proposta? Kolli nammetti, għana konna xi ftit sorpriżi mir-reazzjoni u tan-nies, fis-sens li rajna interess mhux normali ħafna iktar mis-soltu għal dan it-tip ta' proposta. Ħaġa li għalina kienet xi ftit ta' esperiment sa ċertu punt kienet illi jiena tinkwetani ħafna ċentralizzazzjoni b'dawn l-affarijiet illi aħna isna qegħdin soċjetà tagħna donna qed tistenna u tippretendi li jkun hemm idea ta' dan tip joħorġu biss mill-awtoritajiet. Jiena naħseb li kan wasal iż-żmien li niksruha. Naħseb li tillimita ħafna dak li l-idea li noħorġu bihom u dak li nistgħu nagħmlu. U mhux bil-fors jien fl-opinjoni tiegħi dawn l-affarijiet għandhom joħorġu minn settur pubbliku. Naħseb
Naħseb hemm ħafna entitajiet fil-privat illi għandhom l-istess interess, jifhmu kemm importanti li jkollok librerija ta' kwalità. Fatt interessanti li dal-proġett ġie endorsjat mill-Kamra tal-Kummerċ. U jien naħseb dak huwa pożittiv ħafna għax hekk il-Kamra tal-Kummerċ li m'hemmx għalfejn noqgħod nispjega naħseb x'rwol importanti għandha fit-tkabbir ta' ekonomija ta' pajjiż. Tifhem ukoll hi illi hu importanti għal pajjiż li jkollu librerija u l-ispazju ta' madwar ta' ċertu tip. Naħseb li hu tajjeb ħafna. Li kien interessanti wkoll għalija però tal-affarijiet importanti li toqgħod tfittex naqra tajt aħem mal-kritika x'inhi. U dan kien naħseb li interessanti, mhux li kien hemm ħafna minn dak, però ħaġa laqtitni ħafna illi xorta jkollok xi nies li jikkummentaw illi imma toħdux l-ispazji tal-parkeġġ għax dawk importanti. U tifhem illi mela vera għandna problema f'dak is-sens u vera li rridu ndirizzaw l-ewwel mod illi anke tibda tgħid imma possibbli illi kulħadd jaħseb li biex imur il-belt jew il-Furjana irid bil-forsi imur bil-karozza tiegħu. Ġivem bekkejja ngħidu li hemm forsi problema aktar kulturali ta' mill-infrastrutturali. U oħra li forsi sfortunatament naħseb l-iktar kritika li dispjaċini naqra għax turik forsi kemm fl-istat ikunu l-affarijiet. Xi kumment dan jistgħu jgħidu imma investiment fil-ktieb illum m'hemmx kollox online mela xi ħadd jaqra llum. Skużani, jekk nieħdu dak it-tip ta' kummenti bis-serjetà naħseb li huwa prova oħra ta' kemm importanti li proġetti ta' dan it-tip isiru. Demma lajk kemm jista' jkun. Mark, x'qalulek kien ir-rispons tiegħek? Għandu raġun David, speċjalment fuq tal-karozzi. Hemmhekk iż-żona bħalissa hija żona mill-isbaħ. Waħda mill-isbaħ żoni li hemm hija prattikament prime site hemmhekk sewwa u tintuża bħala parkeġġ. Issa parkeġġ diġà għandek il-car park kummerċjali żewġ passi l-bogħod waħda. Ġifieri parkeġġ jeżisti. M'hemmx problema ta' parkeġġ. Trid tħallas imma din hija normali, ġifiri għanna naqa kultura tal-karozza li mhijiex sostenibbli u mhix qed tkun konduċiva għal dat tip ta' proġetti. Għaliex hemmhekk dejjem aħjar ikollok ġnien u jkollok spazju pubbliku li jistgħu igawduh il-familji milli jkollok parkeġġ, għax kif qed ngħid parkeġġ diġà għandek żewġ passi l-bogħod għandek il-car park. U t-tieni ħaġa l-belt m'hemmx għalfejn tmur bil-karozza. Ġifieri issa qed jagħmlu l-ferries ukoll, ħajamlu ferry wkoll il-Kalkara, ħajamlu ferry ġdida. Il-mezzi ta' trasport alternattivi qegħdin jitjiebu. Is-servizz pubbliku tal-linja tjieb ħafna wkoll. U l-belt bħala post ċentrali ma tantx tagħmel sens laqqas li tidħol bil-karozza. Ġifieri di kultura naqa' Maltija u naqa' kultura mnejka għax barra minn Malta, all right, ma tmurx fil-belt bil-karozza u jekk ħatmur fil-belt bil-karozza ħajġeluk tħallas. Hekk taħdem is-sistema barra minn Malta u tħallas ħafna. U parking ovvjament mhux sassib. Ġifieri di aħna Malta biss nippretendu li nipparkjaw eżatt wara l-bib u mhijiex tajba din kultura għax inti Malta pajjiż żgħir. U ma jistax ikollok kullimkien bil-karozzi. Inkella ħanifgaw f'xulxin. Jiġifieri il-proġett tagħna jagħmel sens f'termini ta' aċċessibilità għax l-ewwel ħaġa anzi mhux talli hekk talli ħajkun iktar il-libreriji ħajkunu iktar aċċessibbli. Għaliex biex tinżel in-niżla għall-librerija m'hemmx għalfejn tirriskja ħajtek ittajrek xi karozza inti u miexi għall-librerija għax bħalissa tirriskja ħajtek tkun hija tinżel il-librerija.
Għasem bankina, għasem ġifiri għandek in-nizla toqoddim l-Excelsior u jgħaddu l-karozzi minn dejk. Edda kif ħatħajjar il-familji bit-tfal u l-ommijiet illi jmorru f'dal kondizzjonijiet. Ma tagħmel sens il-ħaġa. Mela allura inkomplu nsaħħu is-servizz pubbliku, nagħmlu dat tip ta' proġetti u jkollna sistema iktar sostenibbli, iktar possibilità biex in-nies jistgħu jiċċalqu u jikkonglomeraw fi spazji b'mod iktar liberu. David, Mark, qed nitkellmu fuq ir-riġenerazzjoni tal-madwar tal-librerija u biex xieraq insaqsikom, xi qrajtu dan l-aħħar? Alright, jiena bħalissa qed naqra biografija ta' Caravaggio. Bħala ghost, ġifieri, bħala entertainment, għax jiena naqra ħafna affarijiet ħabba xogħol u hekk, imma bħala ghost qed naqra l-biografija ta' Caravaggio illi ħarġet riċentament. Il-ktieb kitbu Andrew Graham Dixon u ktieb Malti illi qed naqra dan l-aħħar ukoll ovvjament hija il-biografija ta' Mintoff ovvjament ħarġet riċentament mill-SKS u qed naqra dak il-ktieb ukoll ovvjament. Illum inserta il-ġurnata li qed nirrekordjaw dal-programm, illum inserta l-birthday ta' Mintoff ukoll kompilazzjoni u għandna it-tnedija tal-film li tinsinemas tas-srib reġgħu saru velenużi ta' Alex Vellagera. Ġifieri interessanti ħafna, inserta tajba llum. Tajjeb ngħidu wkoll il-ktieb kien parti ippubblikat bil-fond tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ukoll. Ekku. U inti David xi qraj dan l-aħħar? Jien qed naqra ktieb li ħafna nipprova nevitaħ Capital and Ideology ta' Thomas Piketty. Li segwi ktib ieħor ovvjament li kien kiteb ftit ilu li kien Capital in the 21st Century. Mhuwiex is-settur tiegħi ma l-ekonomija interessani ħafna u naħseb li x-xogħol li għamel Piketty dan l-aħħar tas-sens fejn jistudja relazzjoni bejn l-inegwaljanza u l-ideoloġija, però fuq għandu bażi juża bażi ta' statistika qawwija ħafna. Naħseb li mill-iktar esponenti importanti f'da sens. Però l-kutba tiegħu diffiċli ħafna taqru allura. Qed indum ħafna. Grazzi ħafna Mark, grazzi David u eżis semmija grazzi ħafna tal-li tajtuna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Min irid iktar informazzjoni dwar dan il-proġett jista' isegwi lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jew l-AP Valletta fuq il-Facebook jew jista' wkoll jidħol fuq il-YouTube tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb biex jara b'mod viżiv x'ġie propost waqt il-konferenza stampa. Jiena Rachel De Guara u flimkien mal-mistidna tiegħi Mark Camilleri u David Felice insellmulkom. Grazzi. Grazzi. Machine